Hello, jien Nikola Smela, sit il-klip li rapportajtu li qegħdin maħqurin u daw l-affarijiet, insomma uqlajtu balla kummedi. Ġejt hawnhekk bħalissa dal-ħin biex nurikom li l-klip mhumiex qegħdin maħqurin u qegħdin jinżammu sew jgħixu tajjeb u għandhom il-kobol fejn jgħixu. Jiena nkun xogħol u bħalissa filgħodu nkun xogħol ovvjament ma nkunx nista' nżommhom miegħi ma nistax noħodhom ix-xogħol għax l-aħħar kull min għandu kelb irrid jieħdu miegħu id-dar. Irrid jieħdu miegħu x-xogħol qed ngħid xejn impossibbli. Ħalli nrikom waħda fejn jgħixu Mela, hawnhekk fejn jgħixu l-klieb għandna l-ewwel kelb tieni kelba. Thank you. Mela, din kelba hija Maja, hija pregnant għandha 5 weeks. Sewa, u dan l-imqareb li rajtu hawnhekk huwa ir-raġel tagħha Sander u ġara dak għandu disa. Mela. Dak il-kelb għandu 9 xhur, ilu m'għandi kien twelid, u hawnhekk fejn jgħixu madwar il-kamra, għandu il-kamra. Mela. Dik hija d-double-bed tagħhom fejn jgħixu l-kelb. Ma nimmaġinax li hawn ħafna klieb madwar Malta li għandhom double-bed. Imma insomma, lek jiddejqu fuq id-double-bed għandhom l-art. Ħalli forsi jkunu jħossu daqsxejn friski, forsi jiddejqu fuq is-sodda. Dawn huwa l-ikel tal-klieb. Flok għandhom bawl jew għandhom tnejn għandhom barmil. Għandhom tnejn ħallek jispiċċalhom u għandhom oħra ekstra żgħira, ħallek ma jlaħqux mal-barmil, ilaħqu mal-art. Ilma naħseb għandhom biżżejjed għandhom borma tal-ikel. Għandhom borma oħra żgħira u għandhom borma oħra żgħira. Ora jidilhom għandha li jiena nismak sewx bina għadu inkwieti konna bihom daw in-nies ħasra jgħodu jbaqquni. Mela. Dik hija l-ewwel kamra, qatt niċċajta magħkom ġiħalla, ma tmurx ċerti rapportawni. Mela, din it-tieni kamra, dak it-tajjer tagħhom biex joqgħdu jilagħbu bih, dak it-tojlet mużaħħin tagħtux każ. Dik hija l-ewwel it-tieni kamra u din hija t-tielet kamra tal-klieb. Sewwa, naħseb dik hija second room. U dik tielet kamra li ħanoħodkom li ma jużawix. Ma tintużax, hemmhekk kien hemm gradi li mhux suppost joħorġu l-klieb ħanurikom x'ġara daqsxejn. Għax mela. Il-kelb daħal ġuż il-kamra u għala dil-biċċa njama li qed taraw hawnhekk u dħareġ rasu minn hawn. Ma jfissirx li għax il-kelb għajd ara fejn, għadda dal-imqareb għax da vera maqareb dal-kelb. Ma jfissirx li għax il-kelb għamel dil-prospura ifisser li jiena raġel ħażin jew qed nisma' l-klieb ħażin. Ara, ħajja jipprova jgħaddi żgur. Tara? Għax induna li s-serġeta mintilu, ara. Issa naqbatu nibnijielu ħalli żgur ma jgħaddix minna. Ma jfissirx li għax il-kelb għamel il-problema kien l-welfare għala dal-każ. Qed tifhmu jinċempit l mill-welfare ħabba dil-problema li ġara u stess qalet għax il-każ għalli għax in-nies jeżaġerawhom ċertu affarijiet għax huma ġiġa ġew ħafna drabi għax in-nies jirrapportaw. Jirrapportaw kemm darba x'ismu l-kelb jinbaħ. Għal ħares kull minn għandu razzett irid jieħu l-kelb miegħu x-xogħol. Hija impossibbli jieħu l-kelb miegħu x-xogħol, ħadd ma jieħu l-kelb miegħu x-xogħol, ħadd minnkom sewwa. U bħala post, Thunder, sit. Bħala post, good boy. Bħala post, ejja bobo. Bħala post, nimmaġina għalija personalment li mhux għandhom jgħixu tajjeb il-klieb, jgħixu ta' kings. King u queen bħala koppja. Okay? U dik hija s-sadda tagħhom. Tindu n-restodda tagħhom għax ovvjament jien m'iniex ħanoqgħod l-pipi. Imma huma klieb u ma nistax noqgħod nikkontrollhom il-pipi ovvjament. Nimmaġina naħseb li tkellim biżżejjed, dejjaqkom biżżejjed u ma nixtieqx li jerġgħu jsiru dawn l-affarijiet mhux sew.
Tielu. Ekk jinqala xi ħaġa jew taħsbu jew għandkom xi kummenti, ikkommentaw idħlu, però titlux fuq il-wall u kulħadd